Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela żar il-Ħamrun fejn iltaqgħu tkellem ma' bosta residenti, ħaddiema u sidin ta' negozji, kif ukoll persuni oħra li jżuru lokalità għal servizzi diversi. Fil-laqgħat ma' nies il-Prim Ministru ddiskuta bosta temi fosthom il-passaqli tal-Gvern li wassal għat-tielet patt soċjali li jagħti stabilità fil-prezzijiet ta' prodotti tal-ikel essenzjali għall-familji. Il-Prim Ministru fisser kif ħidmet Gvern Laburista tiffoka fuq żewġ aspetti prinċipali fosthom dak li jitqassam il-ġid bejn kulħadd bazz ta' miżuri u li l-istess ġid jibqa' in-nies billi tingħata l-għajnuna b'mod ewlieni bi-stabbiltà fil-kontijiet tad-dawl u issa mill-bidu ta' frar bi-stabbiltà ta' 400 prodott essenzjali. Tema oħra kienet ir-riforma li bdiet miżura tal-baġit għal din is-sena li tibda tindirizza l-anomalija li nħolqot minn Gvern Nazzjonalista tal-pensjoni għal dawk li twildu qabel l-1962. Numru ta' pensjonanti li ltaqgħu mal-Prim Ministru fil-Ħamrun laqgħu il-fatt li qed tiġi indirizzata din l-inġustizzja li nħolqot fl-2006. Il-pensjonanti tkellmu wkoll dwar żieda oħra li daħlet fis-seħħ u li se tkompli tajnhom flimkien mal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Akkumpanjat mis-Sindku Christian Sammut, il-Prim Ministru innota x-xogħol li qed isir fil-lokalità għal komunità aktar b'saħħitha u sigura f'post attiv u urban. Fil-Ħamrun il-Gvern qed jappoġġja numru ta' proġetti, partikolarment dawk li jinħolqu biex isebħu spazji miftuħa u jitgawdew mir-residenti. Dawn jingħaqdu ma' sensiela ta' proġetti oħrajn anke infrastrutturali bilan li titejjeb l-aċċessibilità u tiġi offruta kwalità ta' ħajja aħjar għall-komunità. Dan fl-istess waqt l-istess komunità kummerċjali kollha ambjent isbaħ li tkompli tiġbed lin-nies. Din iżjarja waħda minn sensiela li l-Prim Ministru qed jagħmel f'diversi lokalitajiet bilan li jkompli jisma' u jifhem realtajiet ta' kulħadd minn kwalunkwe settur. Din hija l-politika li jfassal il-Partit Laburista u li hija mibnija fuq l-aspirazzjonijiet tan-nies.